Wara l-istorja li xandar dan l-istazzjon fuq allegazzjoni serji ta' fastidju verbali u sesswali fil-konfront tal-kap tal-iskola primarja ta' Ħalaxa, nifhmu li d-Direttur Ġenerali tas-Servizzi Edukattivi bati talih sabiex jiġi deċiż x'passi għandhom jittieħdu fil-konfront tiegħu. Sorsi qrib id-Diviżjoni tal-Edukazzjoni qalu lil One News li kien hemm pressjoni kbira sabiex il-każ ma joħroġ fil-pubbliku. Dan wara li l-istess kap tal-iskola 3 xhur ilu ġie trasferit mill-iskola primarja ta' Żurriq għal dik ta' Ħalaxa fuq allegazzjonijiet simili. L-istess sorsi jikkonfermaw li n-numru ta' ġenituri li għandhom it-tfal jattendu l-iskola ta' Ħalaxa huma irrabjati li qatt ma ttieħdu passi kontra dan is-surmast. Bl-istess mod huma rrabjati l-istaff tal-iskola li skont sorsi informati sew l-għada li ħarġet l-istorja fuq One News allegatament xi għalliema sfaw vittmi ta' bullying. Hemm uħud minnhom li fl-aħħar sigħat irrapportaw sik fit-tul. Jidher li l-kap tal-iskola qed jagħmel pressjoni fuq il-ġenituri wara li allegatament instamajt li se jkun qed jibgħat ġenituri antidiviżjoni tal-edukazzjoni sabiex jitkellmu favur tiegħu.